jiena u l-Oppożizzjoni ser noħorġu minn dan il-Parlament illum maħniex ser inkomplu nassistu fis-seduta tal-lum għaliex ifisser illi inti immanka dan il-Gvern irid mhux biss jalaħal il-Qrati imma jrid jalaħal issa dan il-Parlament tal-poplu. Grazzi. Id-dispeċini dak li qed ma naqbel miegħu xejn. Ruling mill-Ispeaker tal-Kamra tar-Rappreżentanti Anġlu Farrugia wara li l-Kap tal-Oppożizzjoni talab li l-Kamra tissospendi biex tiddibatti b'urġenza l-Inkjesta tal-Vitals it-Tnejn fil-għaxija, juri l-istess Bernard Grech baqa' ma fehm xejn minn rulings preċedenti dwar kull intħil parlamentari li jista' jwassal għal ksur tad-drittijiet tal-bniedem. Dan hekk kif brabta mal-istess dibattitu mitlub minn Grech għaddejjin investigazzjonijiet differenti waqt li hemm proċeduri kriminali. Kieku l-Speaker permetta d-dibattitu kien faċilment jippreġudika l-imsemmin investigazzjonijiet u proċeduri kriminali kif ġie indikat fl-istess ruling li jinnota deċiżjonijiet simili fil-passat. Il-parri legali li għandha s-sedja huwa li jekk tali diskussjoni fuq materja li hija sotto investigazzjoni u subġudice tkun fil-fatt qed tagħti lok hija stess sabiex tinħoloq kriżi kostituzzjonali u istituzzjonali għaliex qed tfixkel u jew tipproġudika l-andament ħieles tal-istess istituzzjonijiet. Nirrepeti, stant l-investigazzjoni għadha f'mument kritiku tant li mill-istess ruling tas-sedja tal-bieraħ seħħew żvilupp importanti u li kieku tħalla jsir dibattitu tal-bieraħ dan seta' faċilment jikkawża preġudizzju kemm fil-investigazzjoni, fil-proċess ġudizzjarji inkwirenti u wkoll fid-drittijiet preżenti u futuri tas-suspettati li sussegwentement jistgħu jiġu akkużati. Iżda fis-seduta parlamentari tat-Tnejn Bernard Grech sabbat saqajh u lebbet il-barra meta l-pożizzjoni tal-ogħla istituzzjoni nazzjonali ma daqqitx għal widnieh. Sussegwentement it-tnejn fil-għaxija f'attività politika f'Ħażebbuġ, il-Kap Nazzjonalista Bernard Grech kompla bl-attakk dirett fuq l-Speaker Anġlu Farrugia. U l-Speaker donnu ma femx